Jisimni Elvin Kassar, għandi 40 sena, ili 13 sena naħdem ma' Teva, bdejt bħala mechanical technician, illum il-ġurnata qed naħdem bħala manager tooling services fejn nieħdu ħsieb l-odda tal-makkinarju u nieħdu ħsieb ukoll is-service ta' din l-odda. L-abbiltà li nnexxieli niggwadanja kemm ili naħdem fil-manifattura u għal insolvi l-problemi malajr kemm jista' jkun, kif ukoll naħseb pożittiv dak kollu li nagħmel. Passatempi tiegħi fil-ħin liberu nipprattika l-ġudo, iżomni fit b'saħħti u jżomni moħħi dejjem iffukat. L-importanti huwa li tippjana sew il-ġurnata tiegħek biex issib ħin għal kollox, ħin għall-familja u ħin għall-passatempi tiegħek ukoll. Il-pari li nagħti lil kull min jaħdem fil-manifattura u li fejn jaraw opportunità jaħtfuha u jieħdu l-inizjattiva biex jimxu l qudiem. Oħloq futura lik fil-manifattura.